Id-dejn ta' pajjiżna issa missi 8 biljun euro sat-tielet kwart tal-2021. Dan skont l-aħħar statistika tal-NSO bil-Partit Nazzjonalista jgħid li din hi ċifra ta' twaħħix meta wieħed iqis li din tirrappreżenta mażra ta' 16,000 euro fuq kull ċittadin Malti kbir u żgħir. Kważi ekwivalenti għal flejjes qed tingħata kull xahar il-ħabiba tal-Ministru Chris Fern. Fl-istqarrija deputat nazzjonalista Mario De Marco qal li l-poplu Malti issa m'għadux jemmen li dan id-dejn sproporzjonat u eżaġerat huwa kawża tal-pandemija imma huwa frott dberbiq ta' flus u deals korrotti bħal proġetti tal-Electrogas u tal-Vitals. Il-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll kif b'daqqa ta' pinna il-Ministri Laburisti iberbqu ġidek u jqasmuh lil ta' madwarhom. U allura mhux ta' bxejn li fit-tielet kwart tas-sena, skont l-NSO, il-ħlasijiet f'pagi eżaġerati żdiedu bi kważi 30 miljun. Is-sitwazzjoni fid-dejn ta' pajjiżna is sitwazzjoni simili għal dak li ġara fl-Air Malta. Il-Gvern Laburista moħħu biss li jasal sal-elezzjoni bl-ebda inkwiet għal mażra li qed jorbot mon ġenerazzjonijiet ta' Maltin u Awċin li għad iridu jħallsu press qares tal-irresponsabilità, tenna il-Partit Nazzjonalista.